Brabta mal-konsultazzjoni ppubblikat dwar ir-riforma fil-qasam tal-bini u l-kostruzzjoni, il-Kap Nazzjonalista Bernard Grech sostna li l-Partit Nazzjonalista m'għandux għalfejn jipparteċipa f'dan l-istess proċess ta' konsultazzjoni. Huwa qal dan hekk kif kienet qed tiġi diskussa din ir-riforma hekk kif waslet fl-istadju ta' tinqari fil-Parlament u 3 ijiem wara li ntemmet il-konsultazzjoni pubblika. Aħna m'għandniex għalfejn nipparteċipaw fi proċess. Il-Kap Nazzjonalista għal dan minkejja li fil-konsultazzjoni pubblika għal din ir-riforma tant importanti ipparteċipaw numru kbir ta' persuni tant li f'4 laqgħat pubbliċi li saru attendew mal-1000 persuna. Dan fil-waqt li anke numru ta' partiti politiċi f'pajjiżna ħassew il-bżonn li jipparteċipaw f'din il-konsultazzjoni li se tassigura aktar sigurtà u kwalità f'dan is-settur. Madankollu l-Partit Nazzjonalista ta' Bernard Grech ma jħoss li għandu jagħmel dan. Saħansitra l-Kap Nazzjonalista għalli mhux biżejjed li jkollok il-liġi dan minkejja li l-liġi hija dik li tirregola s-settur. Għaliex mhux biżejjed li jkollok il-liġi?